Il-ġonna storiċi ta' Villa Portelli fil-Kalkara imorru lura għal-bidu tal-era Vittorjana. Villa Portelli mbniet bħala residenza tas-sajf għan negozjant magħruf Agostino Portelli u aktar tard saret residenza għall-ammiralli Brittaniċi u bekk kompli tissaħħaħ l-importanza kulturali u navali tal-istorja ta' Malta. Fl-aħħar xhur b'investiment ta' 3 miljun euro, Project Green u Heritage Malta nedew proġett ta' restawr li taw ħajja ġdida lil ġonna esterni fil-waqt li xogħlijiet fuq il-villa nnifisha għadhom għaddejjin. Fit-totalità tagħhom, il-ġonna tal-villa huma mifruxa fuq medda ta' 5,000 metru kwadru. Permezz ta' ċentru ta' interpretazzjoni Villa Portelli, il-viżitaturi se nataw spjegazzjoni dwar l-istorja ta' din il-villa, kif ukoll ta' xogħlijiet ta' restawr li għadhom għaddejjin. Ix-xogħlijiet ta' restawr fil-ġonna kienu mexxija minn Project Green bl-għajnuna ta' kuraturi minn Heritage Malta biex tiġi assigurata l-protezzjoni tal-binja. F'dawn il-ġonna se jitkabru wkoll ħxejjex u ħwawar għal Taste History li permezz tagħha Heritage Malta toffri esperjenza gastronomika. Waqt żjara f'dawn il-ġonna, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dawn ix-xorta ta' proġetti ambjentali qed imissu dimensjonijiet differenti tas-soċjetà. Minn spazji miftuħa fejn it-tfal jistgħu jilagħbu għal spazji li joffru appoġġ soċjali għal ġonna li jirriflettu l-wirt u l-identità tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Kulturali Owen Bonnici faħħar l-isforzi ta' Heritage Malta biex siti bħal Villa Portelli jiġu rrestawrati. Għal il-Gvern huwa impenjat li jkompli b'inizjattivi mirati lejn il-preservazzjoni, restawr u r-riabilitazzjoni ta' siti storiċi fuq bażi regolari. Is-Sindku tal-Kalkara Wayne Aquilina esprima sodisfazzjoni din il-binja storika issa saret aktar aċċessibbli għal pubbliku b'mod partikolari għal komunità kalkariża. Sostna li riġenerazzjoni tal-ġonna ta' Villa Portelli tfisser nifsu spazju ieħor fejn b'mod tranquill persuna tista' tapprezza l-ġmiel mhux biss ta' din il-villa iżda tal-Kalkara. La darba Heritage Malta tlesti x-xogħol ta' restawr ta' Villa Portelli, din il-proprjetà storika se tkun tista' tilqa' bosta avvenimenti u attivitajiet. Il-ġonna se jkunu miftuħa għal pubbliku bla ħlas kull nhar ta' ħadd bejn is-7 u nofs ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar.